Il-lejla tajba ħbibti u fi stadju Renato Dell'Ara ta' Bologna 3, Juventus 3. Logħba li għalfejn ta' klassifika tiddetermina prattikament min se jiġi fit-tielet post, biss però kien hemm ħafna kif ħan nispjega ruħi affarijiet li ġraw għall-ewwel darba. Xiġifieri, għal Juventus iddebutta l-ex difensur Uruguayan Paulo Montero. Juventus illi fl-istorja tas-Serja A kull meta kienu 3-0 jew iktar minn taħt qatt ma nexxilhom iġibu draw, ġielhom daħlu fl-istorja. Juventus illi prattikament kienu assenti fil-logħba di mhux ħaġa ġdida, ma sfortunatament di ħaġa rikurrenti tal-istaġun kollu kienet għal 70 minuta u ġabu draw f'bejn 7 u 8 minuti. Xi ħaġa illi jiena dejjem saqsejt lili nnifsi għalfejn din l-enigma fit-tim Juventin lob bħalma kellna nhar l-erba' ġo Ruma, il-Juventus ħarġu jridu il-plejers tal-Juventus ħarġu jridu jiklu il-ħaxix tal-Olimpiku u llum kien jisom bir-rispett lejn it-tiġiġ 11 tiġiġa speċjalment fl-ewwel taqsima. Sintendi, 3-0 minn taħt qed nitkellem prestazzjoni medjokri u fil-fora Juventina tibda tara minn kull tip ta' kumment. Qed ngħidlek minn kull tip ta' kumment. U minn ħanċetulhom il-logħba biex jiġi mottaw Kalafiori u minn għax il-problema ma kienitx Allegri u mbagħad f'daqqa waħda meta nbidel ir-rieħ f'daqqa waħda Montero sar xi idolu u lilin minn hekk sakemm konna 3-0 ħafna tagħir, xi ħaġa infinita, xi ħaġa illi nittama li l-istaġun li ġej ikun min ikun il-coach tal-Juventus. Nissek ikun Thiago Motta li għandu jagħti risposta sa tmiem dil-ġimgħa. Jekk ikun kwalunkwe persuna oħra li ma nafx jissemmaw Deżerbi f'daqqa waħda mhix l-iskop. Ninaqdu il-kol flimkien warah. Juventus illi kifet, speċjalment fl-ewwel minuti veru kienu orribli u qishom letteralment għadhom fis-sakra wara trionf tal-Koppa Italja. U bi pjaċir ngħid illi Montero minkejja li konna 3-0 minn taħt ma qadx jaqla l-gatti u jdaħħal il-Yildiz u nilagħbu bit-tliet ponot, ma essax, 3 attakkanti offensivi, ngħidu mhux ponot. Wara 8 xhur irritorna lura Nicolo Fagioli mill-kastik li kien ħa fuq il-lob ta' l-imħatri li għadni qed nistenna sal-lum li l-President tal-Federazzjoni Taljana jieħu iktar azzjonijiet fuq li kien jgħidlu korona, sal-lum għadni ma smajt li fta' Fagioli u ta' Tonali biex jurini kemm huwa bniedem verament kredibbli Gravina. Imma insomma ma rridx nisvija s-suġġett tal-logħba. U mbagħad ma li daħal Fagioli it-tim ħad dimensjoni oħra. Illum iddiżappuntawni ferm dan ilu u Rabbio, mhux ħanat il-Paġelle, jew immissjaw l-Allegri jew ma nafx. Semmi l-Allegri ismu ħin kollu jidwi
fil-ground mill-sezzjoni ta' partitari Juventini li rridu jirringrazzjawh. Kif tennejt l-aħħar darba meta tkun fil-ground, nibda ninduna x'imħabba hemm għal Allegri, mhux fis-social media. Jiena kif qed preċedentament, jien ma kontx bniedem kontra Allegri, ma naħseb li kull bidu fih it-tmiem u żgur naħseb Juventus iddu jmorru għal xi ħaġa stil tal-logħob ieħor. Żminijiet jevolvu bħal meta bniedem jikber u żmien ma jistennaħat u l-istess fid-dinja kalċistika. Niġi għal Paġelle, Szczesny inti ħsitta, Szczesny ftit li xejn seta' jagħmel fit 3 goals li qala. Żewġ goals minnhom ġew minn Calafiori li sallum kien għandu qatt ma skurja gow fis-serja u msemmi ħafna li fis-sajf li ġej issa jingħaqad ma' Juventus. Gatti anti erba illum letteralment qisu dajsa dieħla l-ilma ġo fiha kemm prova jagħmel xi ħaġa offensiva, sostitwit minn Yildiz li ġab il-gow ta' dro b'xutt verament sabiħ li fakkarni fi żminijiet sbieħ ta' Del Piero u li saħan sitra kellu ċans li jiskurja l-gow ta' rebħa. Bremer li kien l-aħjar mitl id-difensuri imma stil ma kien xejn sew inti ħamsa. Danilo inti ħerba, Danilo kull ma missillum frakass. Dittalment dik il-kelma Maltija. Cambiaso illi ma rajtu ġej fil-logħba jew emozzjona ruħu bħala player X 4.5 l-istaġun ta' Cambiaso huwa mitmum illum bil-karta safra li qala. Sostitwit minn weja li għamel naqra sprint imma sfortunatament jiena personali ma narax li l-weja livell ta' Juventus. Jekk verament Juventus qegħdin nasperaw li nkunu tal-inqas kontendenti kontra l-Inter li jibdew favoriti l-istaġun li ġej. Miretti iċ-ċansi ta' Montero għalija tilfu għax għamel logħba pessima biex ma noqgħodx nuża ħafna kliem. Erba sostitwit minn Alcaraz illi għalkemm stennejt xi ħaġa iktar l-Alcaraz inti ħsitta għax jibqa' naqas ipprova jagħmel xi ħaġa. Alcaraz li qed jilgħab iċ-ċansijiet tiegħu biex jenaraw jekk jiġix konfermat jew le ma' Juventus. Locatelli inti ħamsa. Fuq Locatelli mhux ħanoqgħod nirrepeti dak li qed fil-videos l-antiki jew preċedenti applika llum. Mhux ħanżidu naqas iktar. Rabiot illi apparti x-xut li kellu flota sejma naħseb verament immissja lil Allegri għax ma rajt xejn speċjali ta' xi konfronti mill-fiżiċità tiegħu. Faġioli kif tennejt qabel ħantih 6 kontra l-5.5 ta' Rabiot għax għall-inqas wara 8 xhur wara it-talent tiegħu. Il-mistoqsija tiġi x'kien jiġri kieku Faġioli lab iktar lob. Issa kien li kien sar li sar, issa ħarsu l-qudiem u naraw minn hemm lem. Ealing Junior 5.5 l-istess klim li qed fuq weja ngħidu fuq Ealing Junior. Vlahovic inti ħerba illum kien totalment assenti. Kien ġol ground. Sostitwit minn Milik inti 6.5 li skurja it-tieni gow tal-Juventus minn free kick dirett li ħabat ma' plejer tal-Bologna. Chiesa inti 7.5 naħseb kien l-aħjar plejer mhux naħseb kien l-aħjar plejer mit-tim u kien bil-intelligenza kalċistika tiegħu u għax baqa' jemmen illi feta naqqas il-marġini għall-iskor ta' 3-1. Kemm il-gow ta' Chiesa u anka l-gow ta' Yildiz saru minn żbalji difensivi, oriġinaw minn żbalji difensivi ta' tim ta' Bologna. Il-Montero għanti 5.5. Montero trasmetta d-dem Juventin li dejjem fiċkuniti, f'żoziti, ġibri memorji sbieħ, Montero. Irrelevanti tgħidu li x'qala karti ħomor, imma kien difensur blata. Azzarda is-sostituzzjonijiet li jagħmel, issa kollox għall-aħħar logħba, il-logħba kontra Monza Ġotorin. Qabel nara ġiex affarijiet. Waħda proset li Juventus Next Gen il-Jewej
Elbu l-Kazer tagħna 3-1 u wara li tilfuhom biskor ta' web xej għaddu għal aggregate ta' 3-2 biex għadi jilagħbu l-ewwel leg ġo Alessandria li għedha xi sija minn Turin fejn jilagħbu magħhom fil-Mokka Gatta kontra Carrarese. Jalla, mhux ħatkun logħba faċli mal-Carrarese, ġifieri anke għalkemm ma segwix il-Lega Pro, imma il-Carrarese kull ma rajt fuqhom li għandhom tim b'saħħtu għal din il-kategorija. U nfakkarkom li issa warajja jidħol l-editur Antonello Abela bil-logħba tat-tim tiegħu Inter li jiena pubblikament nawguralhom għar-rebħ ta' dan il-lig u npoġġihom favoriti għal-lig li ġej, aħna nibdew bħala l-underdogs, żgur u mhux forsi, għax biss issa rridu nissetjaw l-ixjum tal-coach u nagħmlu sistema team għax ma tix toħroġ li il-kelma. Il-lejl it-tajjeb, forza Juve fino alla fine saħħiet bib. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Inter wieħed, Lazio wieħed, jew inkella Inter wieħed, Provedel wieħed, dan il għaliex l-logħba tal-lum. Inħoss li labna ħafna iżjed kontra l-goalkeeper tal-Lazio, Ivan Provedel, milli kontra t-tim per se. Vera li forsi il-Lazio rridu l-logħba aktar minna minħabba l-fatt li huma tridu jilagħbu fl-Ewropa għal-post fl-Ewropa, mentri aħna issa jilna minn żmien il-mulej Champions tal-Italja fil-fatt ukoll fit-tmiem il-logħba Inter Lazio ġejna mogħtija t-tazza li tiddikjaram uffiċjalment bħala Champions tal-Italja. Tajjeb ukoll ngħidilkom illi dan il-video qed nirrekordjah il-ħadd tal-ħabta tal-11 kwart wara ftit wara tmiem il-logħba. Logħba li l-Inter kellna ċ-ċansijiet tagħna għalkemm sibna l-Provedel f'purtata tajba ħafna,
fejn ġabilna ġis-safes, kellna l-lasta tal-Lautaro, u mbagħad isa l-logħba Nerazzurra ovvjament bdiet tuħu naqas punt kif daħal Sanchez fit-tieni taqsima. Il-Lazio kienu diġà minn fuq, gow sabiħ tal-Ġappuniż Kamada. Em, eh, li forsi huwa l-unika nota diżappuntanti li kellna darba li xtaqt li forsi konna nilħu l-20 clean sheet biex mbagħad il-ġimgħa d-dieħla Sommer jipprova jilħaq ir-rekord ta' Buffon li kien ta' 21 clean sheet, paċenzja ma lħaqniex, biss xorta mhux se jtappal miċ-ċelebrazzjonijiet ta' Scudetto mirbuħ b'mod mistħoq bil-plejers tagħna. Insomma qed ngħidu mbagħad l-Inter kif daħal Sanchez issa aktar bdiet dik l-aħħar kwarta ta' fasal gowl ta' draw. Gowl ta' draw li eventwalment ġie mingħand Denzel Dumfries. Mill-bqija tal-logħba mhux li hemm xi ħafna. Tajt għax kienet logħba li fiha l-Inter ifhimni. U fattonor għal-fixture bl-aħjar mod possibbli, l-aħħar logħba ġewwa San Siro, nfattillhom ukoll Inzaghi niżel full team, l-aħjar ħaġa li seta' jagħmel. Personalment xtaqt ir-rebħa li ma ġietx imma insomma jew ma ngergrux. Issa ejja ħankun onest magħkom. Tuħu pjaċir tiċċelebraw fadlilna x'tiċċelebraw speċjalment il-klab li nimmili ta' fih l-Inter Club Malta li qed fadlilna l-festa Scudetto li se jkollna f'Ġunju ma fem. Issa isni nixtieq li l-kampjonat jalaq ħalli wkoll nieħu dak il-break li tanti mistħoq għax onestament kien staġun twil biss għatfadlina ħafna affarijiet dana. L-Inter fadli l-aħħar logħba issa mal-Verona. Nispera li sakemm nkunu rikordjajna dan il-video il-Verona tkun salva u bat naraw meta se tintlab. Biss ninsab ċert li naħseb il-qofol tal-ġurnata tal-lum kien iktar dak li ġara wara mill waqt il-logħba meta l-plejers ġew msejħa wieħed wieħed mogħtija l-midalja mill-kbar tal-Lega Serje u eventwalment meta Martinez ġie mogħti it-tazza bħala il-captain taċ Champions tal-Italja. M'għandix iżjed xi nżid fuq din il-logħba. Kemm nfakkarkom biss fl-sponsors tagħna illi wkoll nirringrazzjaw illi huma il-Katalan Game Breaker Spaces u The Barberu. Dan il-programm ukoll jinsab disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daw kollha li jixtiequ jarawh hemmhekk ukoll. U l-appuntament tagħna magħkom huwa għada fejn ser ikollna l-aħħar videos tal-Premier League u l-aħħar videos ta' Julian Grishti u Kurt Schembri. Julian ħajkellimna fuq l-aħħar logħba ta' Jurgen Klopp, Liverpool Wolves, fil-waqt li Kurt Schembri ser jkellimna fuq il-logħba bejn Arsenal u Everton. Arsenal illi fil-fema tiegħi ġew viċini ma mhux biżżejjed biex iwaqfu lil Manchester City milli jieħdu l-kampjonat imma fuq hekk se nitkellmu fuq programmi futuri ta' botta u risposta. Nħeġġitkom ukoll qed insemmu botta u risposta nhar il-ħamis fit-8 ikollna il-programm botta u risposta fejn se niddiskutu il-BOV Premier. Il-lejl tajjeb u ħsieb sempre Forza Inter u i campioni dell'Italia siamo noi.